Iċ-ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, juru li bejn Lulju u Settembru tas-sena li għaddiet, Malta kellha l-ogħla surplus u t-tielet l-akbar tnaqqis fid-dejn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel. L-istatistika turi li fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet, Malta flimkien mal-Bulgarija kellhom surplus ta' 4.2% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Malta kienet segwita biss mill-Ġermanja li kellha surplus ta' 2.5%, waqt li 13 il-pajjiż Ewropew, fosthom Franza u r-Renju Unit, irreġistraw deficit. L-istatistika turi wkoll li meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2016, is-surplus ta' Malta żdied minn 1.4% għal 4.2% tal-prodott domestiku gross. Dwar id-dejn, Malta, wara Ċipru u l-Olanda, hija l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li rnexxielu jnaqqas il-piż tad-dejn minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea meta mqabbel ma' 3 xhur tas-sena ta' qabel. Iċ-ċifri juru li fit-tmiem Settembru tal-2017 l-għafsa tad-dejn tal-Gvern fuq il-poplu Malti niżlet minn 59.4% għal 54.9% tal-prodott domestiku gross, jiġifieri tnaqqis ta' 4.4%. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li d-dejn fil-pajjiżi Ewropej naqas b'mod marġinali minn 88% tal-prodott domestiku gross fit-tieni kwart tas-sena għal 88.1% fit-tielet kwart tas-sena.